Kull min jaħdem full-time se jibda jirċievi bonus ta' 1,000 euro fil-kont bankarju kull sena fi proposta ġdida tal-Partit Laburista b'investiment ta' 200 miljun euro fis-sena. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega li ċekk tal-bżulija se jiġi riformat forma ta' tekska ġdida biex jibbenefikaw minnu aktar ħaddiema. Il-miżura se tapplika wkoll għal dawk li jaħdmu part-time u jaqbżu tul ekwivalenti għal paga minima nazzjonali, kif ukoll dawk li jaqilgħu inqas minn 12,000 euro fis-sena, fejn il-bonus hawnhekk jitħallas prorata iżda qatt ma jkun inqas minn 500 euro fis-sena. Biex ħaddiem jibbenefika jrid ikun ilu presidenza f'Malta mill-inqas 5 snin. Kull ħaddiem jekk huwiex single, jekk huwiex miżżewweġ, jekk huwiex bit-tfal, jekk inti taħdem se tibbenefika. U b'dan il-mod għalhekk ser nassiguraw illi kull ħaddiem igawdi. U għalhekk illi dak kollha illi jaħdmu full-time ser jibbenefikaw minn bonus ta' 1,000 euro fis-sena. Dak kollha illi jaħdmu. F'konferenza tal-aħbarijiet Dr. Abela ħabbar ukoll li r-rata tat-taxxa fuq il-kumpaniji se tonqos minn 35% għal 25% għal dawk b'turnover annwali ta' miljun euro jew inqas. Qal li din il-miżura se ssir b'investiment ta' 32 miljun euro u minnha mis-senija jibbenefikaw 13,000 kumpanija. Irridu nibqgħu ninċentivaw lin-negozji tagħna li isaħħu l-operat tagħhom illi jibqgħu jinvestu fihom infushom illi jħaddmu ħaddiema ġewwa Malta u dik hija kundizzjoni li ser ikun hemm ma' din ir-rata imnaqsa ta' corporate tax illi jħaddmu ħaddiema ġewwa Malta u għalhekk illi din hija miżura illi se tkun qed tagħti kontribut sostanzjali lejn it-tisħiħ tan-negozji tagħna. Dr. Abela ħabbar ukoll li Children's Allowance se jiżdied mill-inqas 250 euro għal kull wild għal familji bitħul ta' inqas minn 40,000 euro fis-sena. Minn din il-miżura li se tiswa 20 miljun euro u għasmat li se jgawdu 50,000 tifel u tifla u 30,000 ġenitur. Ħabar ukoll iżieda fl-in-work benefit b'150 euro għal kull wild, filwaqt li familji b'ġenitur wieħed li jaħdem se jibbenefikaw minn iżieda addizzjonali ta' 100 euro għal kull wild. Biex bekk l-appoġġ jitla l 250 euro għal kull wild. Ingħad li din il-miżura se tfisser 7 miljun euro iżjed fil-bwiet tal-familji. Dwar is-suq tal-kera il-Prim Ministru propona tisħiħ fl-iskema li twiżen lil dawk li jikru mill-privat. Spjega li dawk li ma jibqgħux eliġibbli minħabba żieda fit-tħul se jibqgħu jirċievu sussidju b'mod gradwali għal sentejn b'50% fl-ewwel sena u 25% fit-tieni sena biex jiġi faċilitat il-progress soċjali mingħajr telf immedjat ta' għajnuna. Palissa madwar 3,000 familja li qed jirċievu dan il-benefiċċju. Dr. Abela qal li dawn il-5 proposti jippremjaw il-bżulija u joffru aktar appoġġ lil dawk li l-aktar għandhom bżonn u li huma possibbli grazzi għal kompetenza u kredibilità ekonomika li l-Partit Laburista fil-Gvern irnexxielu jibni u jikseb fl-aħħar snin.